Minn xahar għal ieħor l-Awditur Ġenerali jinvestiga u jippubblika numru ta' rapporti dwar diversi temi differenti li fihom ikun direttament involut il-Gvern u flus il-poplu Malti u Awċi. U kif jagħmel kull sena, il-Gvern permezz ta' Segretarju Permanenti u Segretarju tal-Kabinett f'Kastilja, Mario Cutajar, joħroġ dokument voluminus dwar il-ħidma li tkun saret fuq ir-rakkomandazzjonijiet li jkun għamel l-Awditur Ġenerali. F'konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja li fiha ħareġ kif il-Gvern naqas milli implementa 10% tar-rakkomandazzjonijiet, staqsejna lil Mario Cutajar dwar il-kundanna li kien għamel l-NAO fuq id-dil tal-isptarijiet. Kien hemm żewġ audits li kienu pubblikati mill-NAO fir-rigward tal-concession lil Vitals Global Healthcare. Madankollu la Vitals, la Stewart ma jsemmew f'dan ir-rapport 400 paġna għalfejn. Jekk tara l-pubblikazzjoni sew issibu. Il-kliem Vitals u Stewart f'dan id-dokument fil-parti li fiha hemm id-dettalji tas-settur tas-saħħa ma nstabux. L-Awditur Ġenerali mhux biss ikkundanna l-mod kif intażlu Vitals u Stewart, iżda kritiku ħafna wkoll fuq il-proċess li bih il-Gvern għażel lill-Electrogas għal Power Station il-ġdida. Mhux biss Vitals u Stewart, iżda anke l-Electrogas x'qed jagħmel bħala rakkomandazzjonijiet. Iviva, ma fuq 2020. Affarijiet proċessi li jkunu għadhom għaddejjin fih dan is-servizz. Jiġifieri kontratti ma' Vitals u Stewart dak li ħareġ l-NAO se jibqgħu u se nibqgħu ntuhom il-flus kif kont intuhom. Jekk qed nitkellmu fuq 2020 mela. Kien għalhekk li rġajna staqsejna x'se jagħmel il-Gvern fir-rigward ta' dawn il-kontratti. Kontratti li kienu kkundannati mill-NAO, deals li għalihom il-poplu Malti qed iħallas il-miljuni u ma jieħux is-servizz imwiet. Madankollu bqajna bla risposta. L-NAO ikkundanna l-mod kif sar id-deal ta' Vitals u Stewart. Lan ikkundanna u laqas napprovaw l-iskop tagħna hu li nagħtu rendu kont tal-ħidma li jkun għamel is-settur pubbliku. U hawnhekk issibu hawn. Anything else? Okay, thank you very much. Kien Cutajar, Net News.